Fis-seduta parlamentari ta' lejla l-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri ressaq l-abbozz li emenda liġijiet varji għal prevenzjoni ta' sewqan taħt l-effett ta' xorb u droga. Il-Ministru Camilleri qal li l-ħidma fuq dawn l-emendi ilha preparata xhur. Elenka l-bidliet ewlenin proposti mill-Gvern fosthom id-dħul ta' testijiet ta' droga mill-Pulizija fit-triq, testijiet għall-arida fit-toroq mingħajr suspett raġonevoli u sentenza ta' priġunerija effettiva għal min jinstab ħati li qatel persuna anke b'mod involontarju taħt l-effett tal-alkoħol jew ta' droga. Spjega li b'dawn l-emendi il-Gvern qed isaħħaħ il-pieni għal min jażel li jsuq xurban jew taħt l-effett ta' droga b'multi jeħreġ għad-dispożizzjoni tal-qorti u setta lil prosekuzzjoni biex titlob is-sospensjoni tal-liċenzja tas-sewqan sakemm jinqata' l-każ. Dr. Camilleri stqar li b'dawn l-emendi il-messaġġ ċar ħadd ma jista' jipperikola ħajjed ħadd ieħor. Qal li l-proposti tal-Gvern għandhom lan li jġibu bidla fil-ħsieb u jipproteġu liċ-ċittadin onest u lill-familji li jużaw it-toroq ta' kuljum. Saħaq li l-proposti tal-Gvern mhumiex pass iżolat. Semma li din is-sena biss sal-aħħar ta' Wissu il-Pulizija diġà għamlet 2300 road check waqt li saħaq fuq tolleranza żero għal min jinqabad isuq taħt l-effett tal-kokaina u l-eroina irrefera l pariri ta' tobba biex flit-testjar tas-sewqan il-Gvern ma jadottax politika fejn kull min jirriżulta pożittiv jiġi mmultat b'mod speċjali fil-konfront ta' min jieħu mediċini fuq ordni tat-tabib kif ukoll għal dawk li jista' joħorġilhom it-test pożittiv anke wara li jkunu pejpu. Għalli għandu obbligu li jagħti każ tal-għanijiet ġenwini ta' dawn il-professjonisti dwar il-konsum responsabbli tal-kannabis u l-kannabis mediċinali. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u Riformi Rebecca Buttigieg qalet li kif propost minn tobba għandu jiġi stabbilit fil-liġi livell permessibbli ta' traċċi tal-kannabis li jista' jinstab fit-test ta' sustanzi bħat-test tal-alkoħol. Dan fil-waqt li qalet li min juża l-kannabis m'għandux isuq immedjatament. Minnaħa tiegħu ix-Shadow Minister għall-Internu s-Sigurtà Darren Karabot fisser dan l-abbozz bħala tajjeb iżda qal li hu limitat għax fi kliemu qed jinkludi biss każijiet ta' nies li jmutu u każijiet meta x-xufiera jkunu taħt l-effett ta' sostanzi. Appella lill-Gvern biex minflok l-abbozz jitwessa għal kull tip ta' sewqan traskurat ħalli l-qżies fit-toroq jinqata' u tal-istess fehma x-Shadow Minister għat-Trasport u l-Mobilità Markent Nisammut li qal li dan l-abbozz u sieket dwar sewqan traskurat u perikolus fejn m'hemmx sustanzi involuti. Stqar li minflok dawn l-emendi għandu jiddaħħal reat kriminali ġdid, taqtil jew ikkawżar ta' ġrieħi gravi minħabba traskuraġni serja u jew sewqan perikolus. Pena minima ta' 5 snin ħabs effettivi.